Issa li reġgħet bdiet l-iskola, Greta Holland tifhem lil dawk it-tfal u adolescenti li jħossuhom differenti minn oħrajn u m'għandhomx ħbieb. Tajt li hija għaddiet minn din it-tbatija, iżda l-arti kienet it-triq biex kisbet il-kuntentizza f'ħajjitha. Jiena niftakar speċjalment fil-bidu tas-sekondarja vera kont imbagħad biex nagħmel ħbieb, kont niġi d-dar nibkillhom imissierx ma kellix ħbieb. U mbagħad malli tikber u tħalli dawn l-affarijiet fil-passat u jiġu kompletament irrelevanti, tinduna li dawn l-affarijiet li qabel kont iżolata minħabba fihom issa għandi ħafna opportunitajiet ħabba fihom. Għax batiet trid taqsam dak li taf bil-professjoni tagħha tal-arti fil-comics u animazzjoni lil tfal, żgħażagħ u adulti li huma neurodiversi, fosthom dawk li qegħdin fuq l-ispettru tal-awtiżmu, ADHD u oħrajn. Kevin Xiberras li fil-familja għandu persuni li huma neurodiversi xtaq li jagħmel xi ħaġa permezz tal-arti għax jaf xiġifieri tissielet ma' dawn l-isfidi li spiss iġorru piż kbir kemm fuq it-tfal u l-familji. Din hija ħolma li qed issir realtà, ovvjament bdiet 4 snin ilu għax jien esperjenzajt anke fil-familja neurodiversità. Dan il-programm ħajkun għal żgħażagħ b'neurodiversità ikun programm ta' arti, issa meta ngħid arti nixtieq nispeċjalizza ftit hawnhekk għax għal ħafna nies arti hija ġast pinġija, però dan il-programm ħajkollu 9 workshops. Il-ħadd li ġej l-għaqda mhux governattiva Friends of Don Bosco se tagħmel Open Day fil-Valletta Design Cluster il-Belt biex tilqa' lil persuni neurodiversi fosthom tfal fuq l-awtiżmu u ADHD u anki adulti fl-etajiet ta' bejn 13 u 25 sena fejn se jingħataw workshops bla f'diversi forum ta' arti. Dan sar possibbli b'fondi mill-Ministeru għall-Inklużjoni fejn se jingħataw tagħlim bla ħlas minn professjonisti fil-fotografija, comic arts u animation, drama, produzzjoni tal-mużika u DJ, kant, ħidma fl-art tal-fuħħar u ċeramika, game art u arti kulinarja. Għal aktar informazzjoni fuq is-sit artsthehub.com.